Fil-jum tas-Sibt il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija mar fuq ir-radju tiegħu biex jgħid li t-toroq fil-Belt u f'Taslima huma vojta f'dawn iż-żminijiet tal-miliet. Ritratti u videos għax illum il-ġurnata tat-toroq prinċipali fil-Belt Taslima kull vojta. Dak li qal Delija jikkuntrasta bil-kbir ma' dak li propju kien hemm fl-istess jum li kien qed jitkellem. Dan hekk kif il-kapitali u Taslima kienu mballati bin-nies jagħmlu x-xiri tal-miliet f'atmosfera sabiħa ta' dawn il-festi. Fi kważi nofsija jitkellem, Delija mhux biss kien negattiv fuq l-ispirtu tal-miliet, iżda nfex jattakka wkoll il-Prim Ministru dwar l-inkjesta Grant. L-istess inkjesta li Delija ppubblika u rid biċ-ċar li sar l-akbar frame politiku fuq il-Prim Ministru u l-familja tiegħu. Fil-fatt il-Partit Laburista kien qal li meta Delija ppubblika l-inkjesta kien ikkonferma l-gidba ta' sħabu. Dan fil-waqt li l-Kap Nazzjonalista baqa' jinsisti li ma jitlobx inkjesta dwar l-allegazzjonijiet serji li daħħal flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra. Dawn l-allegazzjonijiet kienet għamlithom Defni Caruana Galizia u b'kuntrast miegħu, il-Prim Ministru kien talab minn jiddu inkjesta li mbagħad iċċertifikat il-gidba Grant. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.